Alleluja. Grazzi Ġesu. Nilqawkom eżiz aħwa madwar Malta u Għawdex għal messaġġ għal qalb ħafna il-mulej, għal qalbi ħafna, għal qalb il-missier u jalla dal-messaġġ ibirkek inti dak kollha li qed tisma' u meta tisimgħu intom kollha li ħad tisimgħu il-messaġġ sew intom hawn preżenti u dawk wara Facebook, YouTube, please, number one, kull kelma ħla għanejt ħad tkun għalik. Fl-istess ħin nista' ngħidlek li kull kelma li ħanejt mhux ħad tkun għalik. Ħalli għal dawk li qed jgħidu, dak għal dak qed jgħid, jew dik għal dak għal dan għal dak għal dik qed jgħid. Le qed ngħid għalik. X'il-kelma talla minn cover sa cover hija kollha għalija. Sewwa irċivija b'attitudni umiltà ta' umiltà li tititallem, titikber, dejjem tavvanza, dejjem timmatura. Aħna kollha qegħdin f'passaġġ f'mixja. Nippreferi ngħid li aħna qegħdin f'tiġrija, Pawlu hekk jgħid. Imma apparti issa qegħdin fejn qegħdin jekk qed toħodha mixja. Jekk qed toħodha tiġrija l-importanti aħna kollha qegħdin f'passaġġ qed nikbru. Tista' tkun l-iktar pastor ta' ħafna snin, ma taqaf qatt titgħallem. Illum jien inni pastor 16 sena, 17 sena, 16. U kull ġimgħa nitgħallem xi ħaġa li ma kontx nafa' qabel. Amen. Wala qaddis nitkellem inti minn fommi, saħħaħ il-ġisem tiegħek il-Knisja u glorifika l-isem qaddis tiegħek missier. Grazzi li inti titkellem u tibni l-saltna tiegħek u l-Knisja tiegħek f'Sidna Ġesu Kristu. Amen. Fil-ktib ta' Ġwanni 17 hemm talba li Ġesu talaba qabel ma mara s-salib u talab għall-Knisja. Nistgħu ngħidu li hija l-aħħar talba ta' Ġesu. Isma' wa xi tgħid minn vers 20. Minix nitlob għal dawn biss. Ma kienx qed jitlob għal dawk il-11 l-apostlu preżenti. Imma wkoll għal dawk li għad jemnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-koll ħaġa waħda. Nitolbok li l-koll ikunu ħaġa waħda. Kif inti fija missier u jiena fik, ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina biex hekk id-dinja temmen li int batni. L-aħħar talba ta' Ġesu, jew waħda mill-aħħar waħda minn tal-aħħar, kienet li l-Knisja tkun ħaġa waħda. Ħaġa waħda fi Kristu. Ħaġa waħda fi Kristu. Issa fl-esperjenza tiegħi, kull meta Ġesu talab talba, twettqet. Twettqet. Iġifieri hawn Ġesu x'talab? Li jkunu ħaġa waħda, sew? Twettqet jew le? Issa, jekk inkunu onesti, hawn min qed ħajjed le, hawn min ħajjed iva. X'inhi l-verità? Żomm f'moħħok li meta Ġesu talab xi ħaġa seħħet. Morru fil-ktib ta' Efesin kapitlu 4. Efesin kapitlu 4. Dal-messaġġ huwa fuq li ħaġa waħda fl-imħabba u fl-ispirtu. Fl-imħabba, u fil-verità, fl-ispirtu wkoll ovvjament. Imma ħaġa waħda fl-imħabba u fil-verità. Mhux ġast ħaġa waħda, imma ħaġa waħda fl-imħabba. Min hu mħabba? Ġesu mħabba. Dal-messaġġ mhuwiex għad-dinja. Dal-messaġġ huwa għal kull min ġenwinament iħobb il-Ġesu
għal kull min huwa mwieled mill-ġdid u jekk għadek forsi ma twilx mill-ġdid, inti tixtieq titwieled mill-ġdid u timxi vera wara Ġesu. Efesin kapitlu 4 vers 1. Isimgħu l-kliem ta' Pawlu għax għalija din kienet rivelazzjoni. Kulħadd jgħid warajja, Ġesu dak li jitlob iseħħ. Hemm xi ħaġa li Ġesu talab li ma seħħitx? Meta talab li tiġi saltna dak ikun dak li trid kif isabba kull fuq l-art, ġiet is-saltna tiegħu? Saħħet. U kull darba li xi ħadd jersaq lejn Kristu dik is-saltna tavvanza. Imma s-saltna ġiet, is-saltna diġà waħda. Mela di saret di li aħna ħaġa waħda, saret jew ħassir xi darba? Kemm interessanti, di qatt ma kontrajta qabel believe it or not. Isimgħu xi tajt bil-Malti, xi kultant bl-Ingliż preferija. Inħeġġiġkom jien, Pawlu, il-proġenier ta' Mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontum sejħin. Billi bl-umiltà kollha, hawnhekk nistgħu nagħmlu konferenza fuq din l-iskrittura waħda biss. Bl-umiltà. Kif tkun taf jiena u inti aħniex umli? Jekk naqtaw fil-qasir ngħidlek l-espressjoni ta' xi tfisser umiltà tfisser li inti tobdi ir-rieda Alla dik umiltà. Kif nafu? Għax aħna nafu li Ġesu umilja lilu nnifsu. Billi obda ir-ridda tal-Mesiħ kien hekk. Sali. Mela umiltà mhux għax jiena noqgħod insawar li nifsi bil-frosta. Umiltà mhux għax jiena noqgħod ngħid għax jiena dudu, għax jiena mina xejn, dik mhux umiltà. Kull rispett dik hija stupidità. Mhux umiltà. Umiltà tfisser li jiena mhux iktar li rrid imma li trid int mulej. Dik hija umiltà, dik hija l-espressjoni biblika ta' xi tfisser biblika. Filippin, kapitlu 2, vers 5 sa 10. Hemmhekk dik id-deskrizzjoni ta' x'inhi umiltà biblika. Ġesu umilja lilu nnifsu billi qatt jgħid li jiena mina xejn, ma niswa xejn u jiena dudu tal-art. Ma ċejdek. Anzi, Ġesu bl-aktar mod ċar għallu jien il-Messija, jien l-ben tal-ħaj, jien l-nalab id-dinja, jien maħabba, jien bladnu, ma kallu l-abda problema jeda kollu Ġesu. Imma wera li umli għax għamel dak li jrid il-Messija. Mela, 1. Billi aħna bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu. Bil-kontra, kemm ma naħmlux. Għax il-kelma taħmlu ma tantx nużagħha fil-Maltin, ma ngħidlek kemm naħmlek brother. Baddur, xu. Sa, what I'm saying is actually a good thing. Imma ma nużawix. Ma l-kelma taħmlu ġifieri. Li bħal speċi toġobni, I like you, għandi grazzja miegħek. Taħmlu. U tħobbu l-xuxin, taħmlu, jon kella tissapportu l-xuxin. Tissapporti. Bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa, bis-sabar, taħmlu u tħobbu l-xuxin. Ħabirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta taslim. Ħabirku biex iżommu. Isimgħu, din qatt ma rajta qabel. U jekk kunu onesti, għejd li passin qatt ma rajta qabel. Meta nitkellmu fuq unità fil-ġisem ta' Kristu, unità, jiena nemmen li l-maġġoranza tal-Kristjani vera jixtiequ jaraw l-unità fil-ġisem ta' Kristu. Kemm hawn xi ħadd minnkom li ma tixtieqx taraw unità fil-ġisem ta' Kristu? Kemm hawnkom tixtiequ taraw unità fil-ġisem ta' Kristu? Ok. Mill-punto de vista talla, l-unità tiġa qedem li Alla tgħidlek hija ħabirku biex iżomma għax hawn min qed ikissirha. Ma jgħidlekx aħdmu biex iġġibu l-unità, imma aħdmu biex iżommu l-unità għax jien diġà għamiltkom ħaġa waħda fi Kristu. Qed tifhmu differenza? Mela l-unità, issa nitkellmu,
unità fl-imħabba u fil-verità fi Kristu tiġa teżisti għax Alla jarana ħaġa waħda. Believe it or not, id-demonju jarana ħaġa waħda wkoll. Id-dinja minn ħafna lati jarawna ħaġa waħda wkoll. Meta jaqa' xi pastor jew xi apostlu jew xi isqof jgħidu intom bħal dak, mal-ewwel xebħuni ma dak, mal-ewwel qalu ħasbu li aħna ħaġa waħda. Isn't that anything? Meta xi ħadd jagħmel xi praspura minn River of Love, inti da bħal dak. Meta xi ħadd jagħmel xi tajba, inti bħal dak, u intom bħal dak. Qabel qatt ma ġil knisja jew nkella da xi pajjiż ieħor. Mela għad-din għal Alla aħna diġà ħaġa waħda. Fajnej Kristu aħna diġà ħaġa waħda. Fajnejn id-demonju ħaġa waħda għax meta l-demonju attakka l-Knisja kollha tbati. U d-dinja, n-nista d-dinja, bid-demonju u minajru, b'mod ġenerali, b'mod sottili, jaħsbu li aħna kollha ħaġa waħda. Il-problema hija li għandna ħafna Kristjani madwar id-dinja kollha li ma jemnux li aħna ħaġa waħda, jemnu li aħna għandna nkunu kollha mkisra u farka. Allura minflok jħabirku biex iżommu l-unità, jaħdmu kontinwament biex jfarku l-unità. Għax issa kif tħares leja differenti, tibda tgħid ftit, aħna diġà we are already one in Christ. Aħna diġà ħaġa waħda fi Kristu. Mela, Pawlu qed jgħid, isimgħu di. Ara xi tgħid. Ħabirkom mela biex iżommu spiritu wieħed fir-rabta taslim. Ġisem wieħed mela komplu kunu mela ħaġa waħda, komplu kunu ħaġa waħda fis-slim, komplu kunu ħaġa waħda fir-ruħ, imsejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, ma' mudija waħda, Alla wieħed missiru kulħadd li fuq kollox fuq kulħadd, mela issa l-kunċetti għadi jismawha. It's not working for unity, but it's actually working against division. We are already united. We are already one in Him. What are you doing to separate what's already one? X'inti tagħmel biex tfarrak dak li da Alla għamlu ħaġa waħda? Qed tifhem issa kif l-affarijiet ħarreshom different għax Kristu qal talab talba u wettaqa żgur. Pawlu qed jgħidilna li intom diġà ħaġa waħda, imma aħdmu biex dik il-ħaġa waħda iżżammuha. U jekk intom tindunaw, x'tgħidlek isma'. Ħabirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta taslim. Ġisem wieħed. Billi x'namlu? Billi nkunu umli, nkunu ħellu ma' xulxin, sweet, inkoraġġu lil xulxin, sewwa, nimxu fil-paċi ma' xulxin, tieħdu paċenzja b'xulxin. Il-kelma taħmlu ġifieri, you have to put up with one another bil-Ingliż. Tu paċenzja. Amen? Jekk aħna morru ktib ta' Efesin fl-istess ktib, tgħidlek hekk, vers 14, u ma nkunux aktar trabi mitfuqin l-hawn u len, mkaxkra minn kurriħu tal-bniedem, bil-lingan tagħhom biex waslu l ħadd ieħor fit-tfixkil, ma waqt li nagħmlu s-sewwa fl-imħabba nikbru f'kollox fih. Aħna nikbru fl-unità fi Kristu li huwa r-ras. Għax fih il-ġisem kollu jissib ir-rabta. Aħna mhux qed nipprovaw norbtu l-ġisem, il-ġisem diġà huwa ħaġa waħda. Imma jiena u inti rridu noqogħdu attenti li dak li għamel Alla waħda ma nibġux nġibuh f'elf waħda. Matul iż-żminijiet ovvjament daw saru ħafna, daw l-affarijiet.
Imma l-kunċett interessanti mill punto di vista talla, we are already one, one, xiġifieri. Meta Ġesu ġej, għal kemm il-Knisja ġej. Knisja waħda, li waħda. Kattolika, Protestant, Ortodossa, Evangelika, waħda. Mela Alla tiġat jarana waħda. Imma xi ħut li dik il-waħda iridu jfarkuha. Għax jekk aħna nimxu fl-imħabba, fl-umiltà, t-umiltà tbaxxi rasek għal dak li huwa li ġej minn Alla, iċċedi, taħfer, titkellem, tiffaċċa l-xixin b'imħabba mhux battak, mhux. Ħalli dak li huwa tiġa wieħed nippreservawh. F'River of Love aħna f'16 sena dawk li lkom il-bidu, tista' tgħidu stejjer kemm il-darba kellna naħdmu u nibqgħu naħdmu biex nibqgħu ħaġa waħda. Hawnhekk hawn waħd, praise God, nammira u għandi rispett kbir mal-pastor tagħha u l-pastor tagħha jiena nara relazzjoni tajba. U jaf li l-pastor tagħha tiġi tagħmel viżita. Imma hemm rispett bejnietna dik il-ħaġa waħda li Kristu għamilna ħadd. Naħdmu għalija, nippreservaw dik il-waħda. La jena ħan attakka lilu, la ħaj attakka lili, la ħan iprofa nxerred valenu kontra tiegħu, la huwa kontra tiegħi. Allora dak li diġà l-għamilna waħda, bqajna, għandna waħda, għandna ħaġa waħda. Allora aħna mhux qed naħdmu favur l-unità, aħna niġu qed naħdmu kontra d-diżunità anzi. Għax diġà ħaġa waħda. Għattifmu? Jina nemmen, u għal dawk kollha li ilkom tustudjaw il-Bibja, li Alla għandu dizin divin, dizin apostoliku, fix-xmara tal-Alla hemm ħafna xejdulhom streams bil-Malti. Nixxijat. Bl-Ingliż, in God's river, there are many streams. Jekk nibdaw minn dan ir-river, ħanibdaw minn din ix-xmara. Għandek di stream, il-Ministeru ta' tfal. Għandek il-stream, il-Ministeru ta' żgħażagħ. Għandek l-stream, il-Ministeru tal-Media. Għandek l-stream, il-Ministeru tal-Evangelizmu. Għandek ħafna streams li għamlu xmara waħda. Hawnhekk infatti għaw madwar 50 stream. Jissejħu ministeri differenti imma kollha parti mill-istess xmara. Qed tifhmu aħwa? Mela aħna ħaġa waħda. Aħna dik il-waħda li Kristu tiġa għamilna qed naħdmu għaliha biex nippreservawha, biex ma nagħmluhiex 50 waħda. Imma nżommuha waħda. Amen, taqbdu xi ħaġa u intu. Grazzi mulej. Il-kelma United, mundu x'jaqsam mal-Manchester United, imma dawk United go. Tfisser uni-tied, marbuta fl-imkien. Together ukoll tfisser together. Tnejn jiġbru fl-imkien. Together. Bħat-Trinità, Alla l-Missier tista' tiddistingwih, Alla l-Iben tista' tiddistingwih u Alla l-Ispiritu Santu tista' tiddistingwih. Imma jisejħu one God. Unity, Trinity in perfect unity. U ma tistax taffettwa wieħed li ma tmiss it-tnejn l-oħra. Għax it-tlieta l-huma ħaġa waħda. Aħna il-ġisem ta' Kristu hija bħal kaxxodda. Minu martell, minu skalpell,
Minu musmar? Minu karta li tixkatla biha? Minu turnavit? Minu tnaljan? Minu sarriq? Imma kollha il-mastru tax-xi għandu bżonnhom dawk l-għodda. Dawk kollha huma uniċi imma joperaw f'idej wieħed. Il-mastru tax-xi l-kbir Ġesu. Alleluja. Grazzi mole. Thank you, Lord. L-unità l-ewwel net, jekk inħarsu lejn il-Bibja, minn fejn tibda? L-unità tibda minn fuq. Alla seta' jitlob jew jgħid il-ġisem wieħed il-Knisja tiegħi ħaġa waħda, meta hu ma jkunx ħaġa waħda. Mela dak li Alla dejjem jitlob minnek, jekk inti tinnota, Alla hu. Meta jgħidlek Alla mxi fl-imħabba għax hu mħabba, meta jgħidlek mxi fl-umiltà għax hu umili, meta jgħidlek hu mxi fl-obbedjenza għax hu obda. U meta jgħidlek aħna nimxu ħaġa waħda, għax hu Alla l-missilli ben Spiritu Santu huma ħaġa waħda. Grazzi mulej. Sfortunatament, il-ħaġa waħda mhijiex viżjoni tal-Alla biss, hija viżjoni tad-demonju wkoll. Kontu tafu li d-demonju għandu l-ħaġa waħda tiegħu wkoll? Għandu l-ineta tiegħu? Għanidilkom xi ħaġa li forsi ħafna Kristjani jinsew. L-Antikrist jixtieq iġib id-dinja ħaġa waħda. Għanidilkom aħwa. Meta d-demonju uża, jekk tmur fi ktib ta' Ġenesi, meta kienet jibnu il-torri ta' Babel, ma kienitx il-viżjoni tal-Alla dik, kienet il-viżjoni tad-demonju. U rnexxiet! Għax kienu għan u viżjoni waħda. Sakemm Alla qal no more. U firridhom, u ismaħħa, u firridhom, ismaħħa, u firridhom, u bl-Ingliż għalek scatter them, firrixhom, xerridhom. Get your wheels turning. Meta jkun hemm unità mid-demonju, Alla jinżel u jifred. Ħarsu lejn Iżrael. Għaliex il-poplu ta' Iżrael huwa mifrux mad-dinja kollha? Għax oġbu l-Alla? Le! Għax kammil darba Alla ħa paċenzja bihom sal-lum il-ġurnata. Palma jħu biku bija. Mela, firda mhuwiex sinjal sabiħ. U hemm firda li Alla jġib fejn hemm unità ribelluża kontra Alla. Mhux kull unità minn Alla. Kemm hawn minnkom intom lessi tingħaqdu ma' xi ħadd li jgħidlek li jiena ma nemminx Ġesu għal bent Alla. Għaw xi ħadd lessi jingħaqad ma' dak. Kemm hawn minnkom jgħidlek jiena ma nemmen li Ġesu mhux l-unika triq, imma hemm modi oħra. Jew nemmen pereżempju li Budda huwa l-verità. Ma jiena naqdu. Mela mhux kull unità hija minn Alla. Iridu kollok ċertu prinċipji f'postom biex dik il-ħaġa waħda tkun vera minn Alla. Għax hemm ħaġa waħda li ġejja mid-demonju wkoll. U t-tnej jisimhom l-istess, ħaġa waħda, t-tnej jisimhom unità, u t-tnej jaħdmu. Ma waħda biss għandha l-barka tal-Alla, u waħda biss kun ġejja minn Alla. Per eżempju, meta ġew il-Farizej flimkien kontra Ġesu. Il-Lut ġew flimkien, iggengjaw flimkien, ġew kontra Ġesu. Sewwa? ħadmetu l-unità tagħhom? Meta ġew biex jakkużaw fals, ixerdu l-gideb kontra tiegħu. Tgħid li pastor x'fettilek qed titkellem fuq dal-messaġġ. Tlet affarijiet. Dil-ġimgħa oħt li qed hawnhekk tħossokx ħażina ta' sister mhux ħansemmik bismek,
Imma ħanuża eżempju. Ta' biex tħossokx ħażina, ħadd ma tħares lek għax ħadd ma jafek. Għajt li pastor, sorry ta' xi blokkjajtek. Tal-laqqas naf li blokkjajtni. Għajt li għax xaħad bat li post fuq hekk għajt li bżajt. U miskina, nista' nifhimha ma ħadtix konta tiegħi, tagħha bħalma inti taf ma ħadtix konta tiegħek għal xejn. Li ovvjament dak huwa x-xogħol biex dak li Alla għamlu wieħed xi ħaġġi biex jipprova jkissri fajrdu. Kux il-bieraħ jew dal-għodu, għax sa satejta wara nafsena ma kontx għadni fuq konna 100% fuq xi nitkellem. It-tifel tiegħi ġi fuq għalli pass, għarri dedi, ma jidix passa li. Illi dedi. Ejli, għaliex dak il-preacher li aħna nħobbu nisimgħu hemm videos fuq il-YouTube qalu li huwa false prophet. Kull preacher li huwa famuż fid-dinja tistgħu ssibu videos fuqu li huwa false. Issa, mhux qed ngħidilkom minnu fals u min mhuwiex, imma videos li huwa false kontra l-Papa hemm, kontra l-Isqof hemm, kontra Assisin hemm, kontra pastors li inti tammira u tħobb u segwi hemm ukoll. Kontra tiegħi hemm ukoll. Mela minnu l-fals, kull min jaċat, skużawni l-espressjoni, kulħadd min jisma' b. Għal xi ħadd b. Dak fals, allura sal fals bażek. Inti tittarbel. Tittarbel, mhux tisma' b u tmur b inti. Kapix aħwa? U nista' nestu gorak, ħansemmi wieħed pereżempju wieħed li il-Kristjani, il-maġġoranza tal-Kristjani jħobbuh sew Pentekostali, Karizmatiċi, Evangeliċi, Kattoliċi. Ħansemmi wieħed. Billy Graham. Mhux fil-kamp tiegħi u tiegħek partikolari, għalkemm huwa Evangeliku, imma aħna aktar fil-kamp Pentekostali Karizmatiku. Sewwa, jiena nħobbu, nammiraħ, nuħu pjaċir nisimgħu. Għaw xi ħadd ma jħux pjaċir jisimgħu. Għandek kull dritta. Imma kemm minnkom tuħu pjaċir tisimgħu. Amen. Tidni batilkom il-links kollha li fejn jgħidu li huwa who's a false prophet as well. Mela! Allura mela fejn hemm dak li Alla tibirek. Ħanejdukom aħwa. Jekk inti titkejjel x'tip ta' sejħa anointing hemm fuq persuna u ministeru, ħarsu madwaru kemm għandu edewwa u kemm għandu edewwa kbar. Iktar m'għandu edewwa kbar, iktar dak qed jagħmel differenza għalhekk qed jattakkawh. Kemm hawn minnkom intom ġieli smajtu attakki kontra l-pastor Babu Guguga? Qatt ma smajtu? Fittex il-YouTube. Hemm video kontra pastor Babu Guguga tex kemm jattakkaw. Mhux vera m'hemm xejn. Qed nivvintaħ jien, tidnejlek għaliex m'hemmx videos kontra tiegħu. Għax ħadd ma semma bih. Ara l-min semgħu bihom. Ara l-min qed jagħmlu ruxma ta' ġid u jinkoraġġu lill-aħwa u jibnu l-ġisem ta' Kristu. U turrun issi videos kontra tagħhom. Hello. Issa tifmu għaliex ċertu nies jiġu attakkati. Għax il-nies li jidru. Da bħal, intom qatt ma rajtu bozza u n-nemus jaħbad magħhom u jdurma. Ara nixilek, ha? Issa ġej is-sajf għalla magħna. Nibdew naraw in-nemus idur mad-dawl. Ara nixilek x'issib xi nemusa ddur madwar bozza u mitfija. Għaliex kontra il-nemus kontra madwar dak il-bozza xi li duru. Għax dik qed tagħmel differenza. U dik irid ikisser id-demonju, mela dik il-bozza li ħadd ma jabbija u mhux qed taħdem. Qed taqbdu xi ħaġa, għid dak taħdek inta taqbad xi ħaġa. Amen. Halleluja. Isimgħuha. Luqa kapitlu 1 vers 51 jgħidek kara.
U wara l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbrin f'qalbhom. Sena xini di għadma ta' fil-Bibja di, mara mur studja. Luqa kapitlu 1 vers 51, l-Ispirtu Santu taf x'qal lil dawk li huma mkabbrin li huma f'qalbhom firridhom u ferrixhom. Tajtkom eżempju, Tower ta' Babel, meta ġew kontra Mose u Aaron. Luqa kapitlu 11 vers 23, isimgħu x'qal Ġesu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi. U min ma jiġborx miegħi jixerret. Smajtu di, mela min ma jkunx vera qalbu għalmu lej u jrid ikompli jaħdem biex dik l-unità li hemm u l-oneness li hemm tiġi miżmuma u preservata, x'inhu xogħlu? Ixerret, jifresh. Ġwanni 10 vers 12, ara xi jgħid. Il-mikri li mhuwiex ir-raj u li n-naċ mhumiex tiegħu jara l-lupu ġej u jħalli n-naċ u jaħrab u l-lupu jaħtafhom u x'jagħmilhom? Ixerridhom. Mela xogħol il-lupu x'jagħmel? Li jkisser u jifret il-knejjes. Speċjalment fejn hemm opra li ġejja minn Alla. Amen? Halleluja. Grazzi mulej. Meta jiena u inti twilidna minn ġdid? Meta jiena u inti tħallna ġo familja. Sirna kristjani. Sirna parti mill-Knisja. Ġejna f'dil familja minħabba missier perfett. Minħabba Salvatur perfett. Spiritu Santu perfett. Imma fil-familja li ġejna mhijiex perfetta. Għax ġejna ġo xejdu li. Xejdu daw il-postijiet fejn jżommu l-babies. Nursery. Il-Knisja tal-lejja bħal nursery. Ruxma ta' nies twildi miġdid. Sewwa. U inti taf li hemmhekk ħajkollhom bżonn ħafna attenzjoni. Mhux kulħadd ħajkber l-istess, mhux ħajkun ħajkber l-istess karatteristika. Anke kittjom l-istess ikel, xorta jkunu differenti. Amen? Mela, jina kont nħobb ngħidlek, u għadna nħobb ngħidlek, kim minni ma nuża daqsxejn. Meta xi ħadd jersaq lej Kristu simgħu nisewwa dak kollha li intom hawn, dak kollha intom barra. Inti tiġi lej Kristu għal Kristu. Mhux għal Kristjan. Issa, lill-Kristjan titħobbu. Wara kollox int parti minn dik il-familja. Ma tistax jgħid jiena robot il-Knisja ma intom nifsek. Inti parti mill-Knisja. Sewwa, ma inti parti mill-Knisja titħobbu mill-aħwa, ma jfissirx li dejjem ħataqbel magħhom, imma titħobbu biex inti parti minn dik il-familja tiegħek. Issa ħa nitkellem għal ftit ieħor, aħna għandek il-familja globali ta' Kristu u għandek il-familji lokali. Sewwa, River of Love hija familja lokali. Ġewwa Malta, għall-grazzja tal-Alla għawdex, u anke postijiet oħra ma ħa nitkellem għal din immedjata. Sewwa, bħal familja, il-familja morru fil-ktib tas Salmi 133, 133. Sfortunatament, intom ġili rajtu kristjani f'unità, f'ribellioni. Ħantikom eżempju. Ħafna mid-drabi daw issibhom fuq Facebook. Kollha flimkien jattakkaw xi pastor. Jattakkaw xi ministeru. Illa kemm huma uniti daw? Illa f'unità qegħdin. Kemm minnkom toġobkom tuxi u tkunu parti mill-unità tagħhom. Skont il-kelma tal-Alla hemm ġudizzju li jiġi fuqhom daw ta'. Jien ma nafx, għax jekk ikollok anke qattra mill-Ispirtu Santu, daw l-affarijiet kieku jniktuk ħafna. Għandhom iniktuk, u jekk ma jniktukx, m'intix Alla tal-Ispirtu Santu għadek ma ntqajx miegħu. Jiena u inti rridu nħobbu lil dawwa! Aħseb wara l-min ma naqbilx miegħu! Jiena u int Kristu jgħidlek titħobb il-dewwa tiegħek. Aħseb wara l-ħija. Ma naqbilx miegħu fuq il-fejqanda, ma naqbilx miegħu fuq ir-rapture da. Sewwa. Ejja niggengjaw u nattakkawh. Jew nattakkawhom. Jew nattakkaw dawk il-ministeru. Hekk Kristu qallek biex tagħmel. Pastor,
Aħna msejħin to expose. Do you know what the Bible says? You must expose. Ti taf l-Iskrittura tgħidlek x'tu expose? Number one, you are exposing your own patata. Għax turikament balalu. Għax tikxef patata kif jgħidu bil-Malti. Imma you expose your sin, mhux your brother or sister. Tisponi u ġib fil-beraħ, il-Bibja tgħidlek l-opri ta' dlam. Kif passer dak? Żgur kif mhux qed tagħmel inti jew uħud li jaqbdu ministeru joqogħdu jattakkaw. U mbagħad irridu l-unità. Ma daw qegħdin f'unità taf flimkien. Hemm unità li hija diabolika. Anka fil-proverbi tgħidlek li grupp nies ta' mhux nies minn ħarġu ħarġu hekk għaw turrun. Sewwa, għax ovvjament issanna biżejjed neżistu li it becomes by default, għax kull knisja jkollha minnhom dawn. Imma fil-proverbi tgħidlek li jiġu flimkien, jaqblu flimkien b'ribelljoni, jieħduha kontra l-awtorità. Biex dik il-oneness, dik il-ħaġa waħda li kien hemm, ikissruha. Sewwa? Alleluja. Issa, m'għandix dubju li ħajkun hawn nies li qed jaraw dan il-video u lesti biex jagħmlu video ieħor biex jirrispondu dan il-video. Għamelin. Jiena ma tinsemmi l-ħadd u ma tindirizza l-ħadd. Sewwa? Għax dan il-messaġġ ħajkun jiswa xar snin oħra minn hawn. Ħajkun jiswa 5 snin oħra. Ħajkun jiswa xahar ieħor. Jiġifieri min ħajsimgħu żgur mhux ħanqul qed ngħid għalik għax din hija tagħlima li l-Ispirtu tal-Alla jrid iġi fil-ġisem ta' Kristu. Sewwa? Mela number 1 isimgħuha. L-ewwel unità, Salmi 133, ħanaqraħħulkom flimkien qasir tas-Salmi. Psalm 133, isimgħu kemm hu sabiħ. Qed toħdu pjaċir? Battu xi ħaġa s'issa? Kulħadd jgħid, Mulej jgħinni biex jien nippreserva dak li inti ġa qaqqadt ħaġa waħda fi Kristu. Issa kulħadd jgħid da warajja li inti parti minn dil-familja. Mulej qaddis bla għajnuna tiegħek jien ħanaħdem biex nippreserva l-unità bejnietna fil-familja ta' River of Love. Amen. Salmi 133 jisimgħu. Kemmi ħaġa sabiħa u ħelwa li l-aħwa jagħmru flimkien? Bl-Ingliż jgħidlek dwell together in unity. Isimgħu, taqaf xemm imma? X'isimgħu xiġri? Isimgħu, bħal żejt mill-aħjar imsawwa fuq ir-ras li jinżel mal-leħja tiegħu, li jinżel mal-leħja ta' Aron sa fuq lon ta' ħwejġu u bħal nida ta' Hermon li tinżel fuq lejl-jollijiet ta' Sion għax hemm il-mulej hemm fejn hemm l-unità bejn l-aħwa li ġejja minn fuq. Mela fuq net huwa Alla. U ta' taħt fuq net min jiġi? Aron dan hawnhekk qed jgħidlek. Imma Aron minnu fil-kuntest bibliku? Il-pastor. Aron kien il-qassis il-kbir. Sewwa? Issa jiena ma jisimni Aron, jisimni Gordon. Forsi pastor ieħor jismu Zeppi, pastor ieħor jismu Nikolas, whatever. Sewwa? Mela number 1, għax l-iskrittura tgħalmek, il-Bibja tispjega l-Bibja. Mela unità, Alla tgħidlek unità rrida jiena, imma unità li tiġi minn Alla, għax hemm unità li hija mhix minn Alla. Bħalma tiġa tajtkom eżempji. Number 1, jiena u Marjella, believe it or not, għal dan il-fellowship, irridu nkunu ħaġa waħda. Marjella f'kollox taqbel fija miegħi u dejjem baxxi rasa no problem. Dik ċajta grassa, mhux vera. Ma dik ma tfissirx unità, dik kienet ċajta. Għax unità fl-imħabba u l-verità. Verità wkoll tfisser li tkun reali. Ismawni aħwa. Marjella, il-mara tiegħi, għandha ċertu strengths li biex din l-unità taħdem
għandi bżonnhom. Mariella, biex du l-unità ta' bejnietna taħdem, għandi strengths jien li għall-unità ta' bejnietna taħdem. Mela, number 1, ta' fej edha dif l-iskrittura. Jekk tmorru taqraw l-ewwel Timotju 3 sew, titkellem kif fuq il-pastor, jekk irid jopera tajjeb fi knisja dak il-pastor, irid ikun ħaġa waħda ma' martu. Ma ħej! Mela mhux biss irid paċenzja bejkom, irid ukoll naħdem għal din l-unità. Mela, number 1, unità malla 1. Għax l-espressjoni ta' xuħut jgħidu għaxina malla għandi xaqsam u tibżax lajta ġi u d-malla ħajjgħidlek, għedem tħabbil xazek. 1. Mela, once li stabbilejna il-fidi tijaj fi Kristu biblika, mela jekk jina ħammexxi familja, anka fil-familja, jina u l-mara tijaj ridu nkunu fi qbil. Fej ma naqblux, xaħat trid iċedi. Fuq dak huwa tal-im ieħor importanti imma tnejdilkom l-ordni. Intom tista' taħsbu, tistgħu timmaġinaw il-Ronne u l-mara tejjew tgħidlu isma' jiena lilek ma rridekx fil-Ministeru. Ara minn hemm. Taħseb li huwa l-unità u l-anointing tal-Ispirtu kien jinżel miegħu? Mela min jiżżewweġ u tridu ministeru, l-ewwel ministeru huwa taħdem mal-unità bejnek u ma' martek, bejnek u ma' żewġek. Għax inkella ġġib dak l-istess spiritu iġġibu fil-Knisja. Jiena u mara kuljum naħdmu għall-unità ħwa. U intom li żewwixtu tidu kuljum taħdmu għall-unità. Kuljum. U tikbru timmaturaw. Number 2! X'tgħid l-ewwel Timotju 3? Li tfal tiegħi sakemm għadhom miegħi iridu jkunu f'unità wkoll. Issa hekk jikbru. U għaw min pastors fortunatament imsiken għax miex sabiħa li tilqulhom u jiġġerraw mar-riħ. Issa sakemm għamel xogħlu u sakemm kienu għadhom jew għamlu xogħol. Alright. Issa wansi telqu għandhom ħajjithom dak issa responsabilità oħra. Imma jekk huma miegħek u l-eidek iridu jkunu f'unità mal-pastor ukoll. Iridu jkun hemm relazzjoni tajba, jkun hemm armonija. Ikun hemm ħaġa waħda, nirringrazzja lil Alla. Qalbi kollha laqqas għandik l-imbiżejjed. Number 1 nirringrazzja lil Alla għal Marti ta' 16 sena. Sewwa, nirringrazzja lil ulidi kull jum it-tfal tiegħi jaqraw il-Bibja, jaraw il-videos, jaraw teachers mill-inqas bejn sija u satej kull jum. Kull jum u mhux qed niblaffja il-verità ngħidilkom. Vera. Nirringrazzja lil Alla li għandi dil-familja u m'għandix fond biżejjed biex ningrazzjah. Mela l-ewwel unità tibda mid-dar. Mela isimgħuni, di ħad tkun diffiċli għal xuħud, meta int għandek mexxejja li laqqas hemm unità mal-mara jew mar-raġel, tiġa qiegħed fuori ordine ma' woliedek, speċjalment qiegħed f'darek, tkun f'ordni wkoll. Sewwa. Mbagħad inkomplu niżlin. Irrid inkunu ta' unità, il-unità mbagħad nibda naħdmu fil-Knisja. Immaġina inti Rejma li jiena qiegħed taħt dak il-Ministeru Internazzjonali. Immaġina kemm hemm ministeri taħthom, Knisja ta' eluf kbar ta' nies, eluf kbar ta' ministeri ordained, kollha f'unità. Issa, għajna bl-mot hemm 300 Rejma Knisja Rejma. Taħseb li kollha ħajkunu identiċi? Far from it. Żgur li le. Fl-essenzjali, fil-fondamentali, sewwa u jimxu f'unità flimkien. Infatti, x'jiġi meta xi ħadd ma jibqax dik l-unità? Jispeċċa jissejjaħ eretiku. Ġifieri eretiku tfisser żvija. Żvija. Fil-kamp li jiena fih, jekk tiżvija ma jibqgħux jgħidulek parti mir-Rejma mbagħad għax jaqtawk. F'dan il-kamp River of Love, jekk inti tiġi ordnat taħt River of Love u Nations for Christ u tiżvija, inti tiġi maqtuħ. Nipprovaw ngħinuk l-ewwel imma tiġi maqtuħ.
Sewwa? Il-Knisja Kattolika suppost hekk tagħmel ukoll, il-Knisja Ortodossa hekk tagħmel, il-Knisja Protestant hekk tagħmel. Għandek knejjes assessin li saru eretiċi. Ma jibqgħux parti mill-Knisja mbagħad. Issa nistgħu nidħlu fid-dettall u mhux ħadħol fih. Imma dak huwa s-suppost, dak huwa l-żindi Bibliku. Mela jekk hawn 50 ministeru f'River of Love, daw il-50 ministeru jridu jaħdmu id fit f'unità. Kollha ħajaħdmu l-istess? Le. Imma jridu jaħdmu f'unità. Għax diġà aħna ħaġa waħda fi Kristu, ħaġa waħda fl-Ispirtu, ħaġa waħda fil-viżjoni, fil-missier, fil-mamudija, fil-fidi. Mela jridu naħdmu flimkien. L-unità tiġi ippreservata, taħdem biex iżżomm dik l-unità li diġà hemm. Meta inti għandek issa knejjes, pereżempju jekk inti, pereżempju River of Love għandna ministeri oħra li huma ordnati taħt River of Love, li qegħdin f'pajjiżi oħra. Jekk daw jibdaw jippirtkaw dottrina li tkun drastikament differenti minn tagħna, ma nistax nibqa' nżommhom taħt Nations for Christ. Għax ma jibqgħux hawnhekk imbagħad. Sewwa? Mela din hija l-unità, mela l-unità l-ewwel, jien mal-missier, jien mal-mara, jien ma' wliedi. Mbagħad jien u l-Knisja u l-ministeri li jkunu ġew ordinati jridu jkollha f'unità ħaġa waħda u nirringrazzja Alla li River of Love aħna ħaġa waħda. Amen, għattu ġabġiba kbira lil mulej. Grazzi Ġesu. Amen. Mbagħad ikun hemm fejn ikun hemm unità f'ċertu denominazzjonijiet. Per eżempju, ħansemmilkom għaw denominazzjonijiet illum ġurnata pentekostali, karizmatiċi, evangeliċi. Per eżempju, għaw denominazzjonijiet, per eżempju, ħafna minnkom ma tafux, bintom xew għarax forsi f'Malta ma tantx iżimgħu. Però fl-Amerika, per eżempju, għandkom Pentecostal Church of Holiness, United Pentecostal, għandek Pentecostal Church of God, Pentecostal Church of God of Prophecy, United Pentecostal, jennaf Pentecostal of Philadelphia. Rux mata Pentekostali, imma taħt fija differenti. Meta inti taħdem hekk, inti tista' tkun f'unità ma' dawk in-nies, għax il-fundamentali, il-pedamentali, dak li huwa fundament, taqblu. Sewwa? Mela dik issa mbagħad għandek forma oħra tal-livelli differenti ta' unità. Per eżempju, jiena nista' niġi moħħkom għax ħalli ma taħarbux kif ngħidilkom hekk. ċertu aħna, jiena u inti moħħkom hawn. Jiena nista' nimxi f'unità f'ċertu issues ma' knejjes li f'ċertu affarijiet invarjaw ħafna minnhom bħal Kattolċi. Kif jista' jkun? Se naftit, kif? Il-Knisja Kattolika u aħna nistgħu nimxu f'unità kontra l-abortion. Ma jfissirx li sirt Roman Catholic, ifisser li hemm xi ħaġa li flimkien naqblu fuqha u qed flimkien qed niġu kontra tagħha. Amen? Taqblu fuqha din, naqblu hawnhekk qed tifut. Qed ngħidilkom hekk biex jekk intom taraw lili jew xi pastor ieħor jew xi waħda oħra li marru pereżempju xi pereżempju jgħid nagħmlu mod pereżempju Walk for Life. Ġieli morna aħna min organizza hija assoċjazzjoni Kattolika. Sirna Kattolċi b'daqshekk? Le, imma nistgħu naqblu u nimxu fuq dik il-ħaġa flimkien. Nista' naqblu pereżempju mal-Kattolċi, hemm ħafna affarijiet nistgħu naqblu fuqhom, ma jfissirx li ħansir Kattolku. Imma pereżempju ħantikom eżempju ieħor. Nistgħu naqblu li aħna niġġieldu kontra l-abbuż ta' droga. Nistgħu naqblu li nżommu s-santità taż-żwieġ bejn mara u bejn raġel. Nistgħu naqblu fuqhom daw? Daqshekk insirnu ħaġa waħda ma' Kattolċi jew le, u laqqas huma magħna. Imma hemm affarijiet li nistgħu naqblu fuqhom u niġu flimkien kontra l-għadu bihom. Amen? Taqblu qed tifhmu hawnhekk? Amen. Halleluja. Per eżempju, xirridu biex jina u inti nimxu vera f'unità ma' kristjani oħra. Number 1, irridu naqblu fuq il-fondamentali, il-Trinità, il-Missier Ben Spiritu Santo, il-salvazzjoni, il-salib ta' Ġesu Kristu.
li aħna l-kol kontra d-dnub. Naqblu u nemnu l-kol fl-imkien fil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu bil-ġisem u bil-Spiritu. Naqblu li aħna salvati permezz tal-fidi fi Kristu biss. Naqblu fil-twelid ta' Ġesu Kristu li Marija kienet verġi sakemm Ġesu twieled. Naqblu fuq l-Ispiritu Santu u d-dona tal-Ispiritu Santu, naqblu fuq il-ħajja ta' dejjem, fuq il-ġudizzju, il-ħajja ta' wara. Dawn huma kollha Kristjani jħobbu l-Ġesu bħali u bħalek. Amen. Ma jfisix li għax aħna ma naqblux xi ħaġa bil-fors daw saru false prophets daqqa waħda. Isimgħuni aħwa, ħadd minna u għana fil-ħadd li jaf kollox, għaw xi ħadd jaf kollox. U professur f'kull erja, għaw xi ħadd taf intom għax imbagħad fil-ħadd. Imma hemm affarijiet li nistgħu naqblu flimkien u nimxu flimkien. Sewwa nista' naċċetta li hemm differenzi. Isma' aħwa, jiena kelli naċċetta l-Marti li għandha ċertu differenzi. Number l-ewwel differenza hija mara u jien raġel. Hello. Imnalla, praise the Lord. Amen. Hemm differenza kif norqdu. Hemm differenza kif nieklu. Hemm differenza kif nagħmel ċertu affarijiet fuq l-iskaffa jiena nagħmel monti tagħmel mod ieħor. Kif tagħmelhom imbagħad nbagħad nirranġawhom jien warajja. Jew viċi versa. Imma naqblu, imma rridu nimxu flimkien. Amen. Hallelujah, grazzi mulej. Thank you, Lord. Mela, meta xi ħadd ma jaqbel xi ħaġa miegħi fuq xi ħaġa li mhix maġġura, m'għandix għalfejn jiena m'għandix għalfejn inġib firda u nibda grupp ieħor. Hello, anybody home? Amen. Għax inti ma ħataqbel ma ħadd 100% fuq kollox. Ma ħadd fisser ma ħadd. Jiena naf Kristjani li telqu mir-River of Love u daw ħasbu li ħajmorru x'imkien li ħajaqblu ma kollox. U meta saqsejthom inti hemmhekk taqbel ma kollox, le ma xi tlaq tagħmel. Hemmhekk ma taqbelx ma kollox, hawnhekk ma taqbel ma fejn ħadd tmur issa. Qed tifhmu għaliex? Għaliex? Għax ikun hemm għaliex Alla ferrexhom. Xemel għol gburija. L-ixju hija gburija, aħwata. Fl-axar mill-axar hija gburija, fl-axar mill-axar. Sewwa mela għaxin irda għamelina u inti nippreservu l-unità. Ħantikom per eżempju l-passer tiegħi li jiena ordnat taħtu bil-grazzja tal-Alla u nirringrazzja għal dan. Għamma affarijiet li jiena fil-passer konna ma naqbilx miegħu taf daħem. Ma għal-għabda sekx. Qalbi, ftakru, il-Bibja jgħidlek ħabirku għall-unità ta' bejn. Titħabbek ta' fil-fesi. Tittamel effert. Indunajt li tittamel effert. Amen. Intom indunajtu li tittamel effert biex pa' mizzewweċ għal snin twal. Xi kultant titkondu tidu tqattaw il-xuxin bimħabba u xi kultant tidu tqattaw il-xuxin billi toqtlu il-xuxin. Imma miltu effert biex dik l-unità li hemm tiġa bejnietkom tippreservawha. Amen. Meta jiena għajt maħwa, nisa kemm kemm naf nisa jew irġiel. Telqu l-marax minn għal-jom li jisabu mara li kollox ħajsibu perfett fija. Kemm id-dispjaċihom wara? Darba kienet ħejkien jgħid jekkara. Meta inti ssib knisja perfetta u inti tmur hemm ma tibqax iktar perfetta. Amen. Nixtieq nidħol iktar fuq għadi, imma xaħat għal li fejn fil-Bibja tgħid li fejn inti mħawwel titib hemm bil-fors. Għid li fejn fil-Bibja Alla jgħidlek għoddur knisja. Sewwa, imma hemm ħafna mur aqra l-ewwel Korinti kapitlu 12 sewwa. U tkun taf fejn Alla tgħidlek Alla fejn poġġik fil-ġisma Kristu, poġġik hemm għal skop. Għal-glorja tiegħu poġġik hemm. Halleluja. U m'għandix dubju fuq din ħajamlu messaġġ u ħajamlu video. Halleluja, u intom tirrisponduhomx. Glorja mule, għandhom id-dritt jgħidu li jridu, praise the Lord. Amen. Però ħanejdulkom ħaġa, innotajt ma' żmien li nies li jitilqu ħażin u għax ma qablux fuq din, u għax ma qablux fuq dik, ta' spiċċaw iduru knisja u għadhom qatt ma setilhom kien. Dak Alla allura jrid. Allura inta tfittex knisja fejn tgħaddi tiegħek. Taf xi sejjaħ dik? Rebellioni, gburija u minn iħlin fejn. Għax kieku kull fejn tmur dejjem tgħaddi tiegħek,
Mela might as well għamel knisja għalik. Inti tkun l-usher, inti tkun il-greeter, inti tkun il-pastor, inti tkun l-assistant, tkun kollox. Għattif moħħa. Ma u lebda kristjanis, ismaw, namorru fi ktib ta' Ġwanni, għattuħdu pjaċir? Jina tinqela. Halleluja, bisħana. Ġwanni, thank you, Jesus. Ġwanni, Matteo 9. Matteo 9. Mela, unità li aħna rridu naħarbu. Matteo 9. 39, jek minn serġbal. Halleluja. Isma, vers 36, skużawni, bil-Malti 36. Ran Ġesu, ran nis u tħassarom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naċ bla raj. Mela naċ mifruxa għax ma kellhomx raj. Għaw gruppi madwar id-dinja f'Malta inkluż. Fej daw jintaqgħu fid-dar, jistgħu jintaqgħu fil-garaġġ, ma tagħmilx differenza. Jistgħu jintaqgħu ġo hotel. Imma daw jgħidu lek aħna m'għandniex pastor. Sena ftit. Id-diżin Alla huwa naċ ikollhom raj. Għax mingħajr raj fisser kulħadd jagħmel li jrid. U huma fi mifruxa. U qed joperaw kontra d-diżin ta' Alla. U għaliex m'għandekx raj? Inti m'għandekx missier. Inti waħdek ġej fid-dinja, m'għandekx xogħol spiritwali, waħdek ġej fid-dinja, inti wellet telkien nifsek. Għax hemm ribellioni, għax hemm il-gburija. Ara ma tmux jgħidulhom li huma gburin u li qegħdin f'ribellioni. Għax ovvjament ħajklu. Sewwa? Min għandu qalbu għalmu lej jinduna l-Ispiritu Santu fejn ħajkelmu fejn ħajlejtjalu. As simple as it. Amen. Amen. Mela, l-ewwel Korintin, kapitlu 13 vers 9 jgħidlek, ħadd m'għandu l-istampa kollha, ħadd ma jaf kollox. Issa tikkwotalix l-ewwel Ġwanni 2 ta' fejn tgħidilna l-Ispirtu Santu jaf kollox li hemm fik, u vera. Imma għadna ma nafx kollox. Fl-Ispirtu tiegħi vera naf kollox, hekk tgħid l-Iskrittura. Imma ma nafx kollox, kun naf kollox ngħidu aħna perfetti. U perfett minna ħadd ma' forsi l-marra, imma bija ma' iktar. Tinsix li għadna kemm għalaqna 16 sena miż-żewġin. Allora mawħat suffiċenti waħdek. U jekk taħseb li inti biżejjed għalik tkun Kristjana jew Kristjan waħdek, mela int qed tgħidlu lil Kristu, għala bibi x'taħseb int mill-ġisem tiegħek. M'għandi bżonn il-ġisem tiegħek u laqqas għandi bżonn ir-ras, jiena se nkun Kristjana waħdi. Jew Kristjan waħdi. Qed tifhmuha kif Alla jismagħhom dawn l-affarijiet. Amen. Għanna bżonn il-xuxin u għanna bżonn il-dawk ukoll li ma jaqblux magħna. F'kollox. Jiena qatt ma kelli dik il-problema, għax għadna qatt ma ntqajt ma xi ħadd jaqbel miegħi f'kollox. U jekk kun onest, laqqas int ma ntqajt ma xi ħadd li qabel miegħek f'kollox. Imma daqshekk għandi bżonn niġi intimidat għax ma taqbilx miegħi f'kollox. Dik li le. Irridu naqblu fuq l-essenzjali iva, l-essenzjali irridu naqblu fuq. All right? Issa jekk inti ma taqbil f'xi ħaġa, iddiskutuha, tkellmuha. B'attitudni onorabbli, attitudni ta' ġieħ, attitudni ta' mħabba, attitudni ta' rispett. Sawwa tkellmuha. Ħanilkom aħwa. Ħafna mill-gwerra li hawn fid-dinja ta' fuq xi xinija miscommunication. U ħafna miż-żwiġijiet li jitfarku hija fuq miscommunication. U ħafna Kristjani li jiġġarfu fuq miscommunication. Ikkomunika, tkellem ċar. Kellmu għajdu pastor, għajdu brother, għajdu sister. Ħankellmek ċar. Għala nħobbok imma ħankellmek. Kellimni ċar, tħabbix id-dox id-dejja. Dil-frazi smajta reċenti vera birkitni. Isimawni, il-Bibja hija infallibli, imma l-interpretazzjoni tagħha tiegħi u tiegħek mhux infallibbli. Il-Bibja hija infallibbli, u żgur,
u nemmina 100%. Imma l-interpretazzjoni tagħha tiegħi u tiegħek mhuwiex infallibbli. Hemm affarijiet li jiena kont narhom mod 10 snin ilu. Illum qed narhom mod ieħor. Taf xejdula dik fit-teoloġija progressive revelation. Għax inti qed tikber mhux Alla titbiddel. Jien qed nikber, qed nimmatura, qed nara ċertu affarijiet għax istampa dejjem tikber. Amen. Intom ġiet tiftakru meta kontu żgħar, kontu titolgħu jew fil-karozza tal-papa jew tal-mamma jew whatever, jew tmorru ġew xi kamra u kontu tħossu kemm kbira dil-kamra. U lum kbirti. Diċ kienet dil-kamra. Ġielina tajtu għadi. Għax inti kbirt, mhux għax il-kamra kibret. Amen. Amen. U hekk il-Kristjaneżmu jina u inti nimmaturaw. U kull challenge, u inti ħajkollok challenge, ejt il-tak taħdek kull dik taħdek, ħajkollok challenge. U mux taħarbu Alla iridek tiffaċjaħ. Ħalli tippreserva l-unità li tant id-demonju jobot. Amen. Qabli dis-sena qabli jiġi anka pastors hawnhekk li ħajkun hawn pastors fosna. Dal-waqt konna pastors fosna li huma barranin. ħajkunu fuq daw il-pulptu u li f'kollox ma naqbilx magħhom jien, imma li qed nistilem biss dak naqbel magħhom f'kollox kieku ma żinqat. Għasħat minnkom ma jipritka kieku għax hawn minnkom li għalkemm nieħu patience magħhom hemm affarijiet li ma naqbilx magħhom li ppritkajtu. Sa mhux ħajkunu affarijiet ta' barra minn hawn, ma jkunu affarijiet. Ġieli notajtuhom dal-affarijiet. Għax tagħmel qalbi tiegħek. Ma tagħmel xejn, mela ma nagħmel xejn ħanoqgħod waħdi. Mela minn jew nejja jew maħruqa. Jew minn ġottaġen għal ġonna. Aħna rridu naċċettaw li jiena u inti kontinwament qed nikbru. As simple as that. U jiena rrid naħdem biex jiena u inti nibqgħu ħaġa waħda fi Kristu. U ma nikkontribwux għax-xogħol tad-demonju u nfarku dak li Alla tant iħobb il-familja. Jiena lill-uliedi inħobbhom it-tnejn indaqs u t-tnejn huma drastikament differenti. Onestament qed ngħidlek. U t-tnejn iħobbu lil Alla. Kemm imma nitnikket meta narhom jiġġieldu. Jo. Da ma taħsbux li Alla l-Messija jitnikket meta tara l-aħwa jattakkaw aħwa oħrajn jasraw. Amen. Li ma tip ta' unità allura m'għandix inkun fiha pastor. Moħħhom hawn. Fil-ktib ta' Titu 3. Isimgħu aħwa, isimgħu. Mela jekk inti tiftakru meta kien hemm Judas x'għamel da? Judas ma resib il-ġaħat biex jaqbel iġi jkun unità magħhom biex jiġi kontra Ġesu. Dik l-unità m'għandek qatt ikun parti minnha inti. Għax dik hija unità diabolika. Meta Absalom, tiftakru għal Absalom, istorja ta' Absalom? Absalom kien ġi kontra missieru David. U mar jiggengja mill-kongregazzjoni ta' David, mill-poplu ta' David, mar jitħabbeb mal-poplu ta' xi wħud minn ta' David biex jiġu kontra missieru. Titkun vili biex inti stess iġġi pulit, nies oħra joħduha kontra missierek, titkun xi vera minn iħlin ferm. Missieru x'għamel? Xejn, ħabbu xorta. Avolja ħutu l-oħra bdew jgħidulu, oqtlu! Dat jagħmel tikkonfoka, mbagħad mhux xorta ġi taħt il-ġudizzju tella. Tmiss il-nies tal-aħwa. Jiena u inti msejħin biex nibnu l-Knisja mhux inkissruha. Alla tiġa jara ħaġa waħda, inti kontribwixxi ħalli nibqgħu ħaġa waħda. Għax hemm min jixtieq tgħix kemm jifraħ jara r-river of love titfarrag. Amen. Mela min irid l-unità u min irid nkunu ħaġa waħda, mela inti aħdem għall-unità fejn Alla ħawlek. Għax naf Kristjani li sallum il-ġurnata għom idumru knisja. Xa tifittxu, xa tisibu, xa tifittxu. Mela għadminti xinduna li inti il-problema mux il-knija stjetmur fijom. Amen. Titu 3, marru hemm. Vers 9. Aħrab il-kwistjonijiet firħa u l-ġenealoġiji u l-ġliet u t-tilwin fuq il-liġi. Per esempio, jiena minix predikatur tal-liġi u laqqas nemmen li għanna nkunu taħt attra liġi. Imma
m'għandix problema jekk ma hawnx qed irid iżomm bis-sabat, żommu. Żommu. Jekk ma tixtieq tikol ħanżir, tiklux. L-importanti tikolx bħal ħanżir. Tiklux. Issa jekk ħadd tagħmel li nikol il-ħanżir ħadd titfan l-infern, hija dik hija dottrina oħra sa. Inti tagħmel righteousness through works. We have righteousness through faith in Christ only. Amen. Mela, anka ċertu aħwa, jiena naf aħwa li huma taħt il-liġi, m'għandix problema nfaħħal Alla nkun magħhom. Jekk tibqa' tixtieq tikol ċertu tikolhomx, ma tagħmelix dottrina għas-salvazzjoni, ma tistax. Amen. Ħalleluja. Dawn kollha huma blatji flejda u vojta. Ġifieri ma fihomx ġieħ, ma fihomx ġid. Bniedem li jġib il-firda mur ingħaqad miegħu. Titu 3 xtajt? Versi 9. Bniedem li jġib il-firda mela il-firda fejn ġib? Fejn tista' ġib il-firda? Fejn hemm il-għaqda? Mhux l-għaqda taħdem għaliha? Taħdem kontra l-firda. L-għaqda diġà qiegħda hemm. Amen. Bniedem li jġib il-firda widbu darba, darbtej, u mbagħad aħrab minnu. Taf int bniedem bħal dan għandna mmorru nintaqgħu miegħu. Jew magħhom, jew magħha. Le, tgħidlek huwa korrott u midneb u kundannat minnu nnifsu. Mela li min iġib il-firda fejn hemm tiġa l-unità u hemm li aħna ħaġa waħda fi Kristu ġa. Romani 16 vers 17 xejn dajda. Inħeġġiġkom l-aħwa biex toqgħodu attenti minn dawk li jġibu l-firda. Innotaw. Pawlu ma jwissix dawk li biex aħna naħdmu għall-unità. L-unità diġà qegħdin hemm. Ejja aħna nippreservaw, ġifieri jaħdem li dik l-unità tibqa'. Immissa rridu naħdmu biex l-firda ma tiġix. Dawk li jġibu l-firda. U tfixkil kontra t-talim li intom tallimtu. U żommu l-bot minnhom, żommu l-bot minn dawk li jġibu l-firda. Dawk li vera jridu unità ġenwina, vera minn Alla. Mela, taf xnejdilkom bimħabba. Sewwa, u kull minn jikteb kliem li mhux xieraq ħanħassra kun ibblukjak. Mur fejn Alla ħawlek. X'meta Alla ħawlek hemm, kien jaf x'inhu jagħmel. Ma beddilx femtu. Bħal meta jiena Alla qalli żewweġ il-mara, ma jfissirx lex ma qbilniex issa mmur nfittex oħra, għax Alla ma qallix hemm oħra talik. Le. Edem biex it-tajjeb u l-ħażin, it-tajjeb issaħħaħuli u l-ħażin toħroġuli. U vice versa, don't forget. Mux ovvja, isma, apparti ogni scherzo, hija l-mara tiegħi meta jkollna xi ngħidu, jew ngħidu mhux bil-forġ da. Tatini lajnu tgħinni u nirrifletti. U tgħidli l-istess, jiena ngħidilha xi ħaġa u jitmur tirrifletti. Talqu l-bibien lil ħadd meta jkunu aħwa fi Kristu, ġifieri ejja niddiskutu, ejja nitkellmu. Imma jekk hemm xi ħadd li hija tiġib il-firda fejn hemm l-unità, Aziz, hija jinħobbok imma inti qed iġġib il-firda għax l-unità kienet tiġa hemm. Amen. Mattew 9:36, Ġesu dar il-bit kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi jxandar il-Vanġel tas-Saltna u jfejq xorta ta' Martu kull min kien nieqes mis-saħħtu. Lin-nies li rat ħassarhom għax kienu mdejqhom mitluqhom bla naċu bla raj. Aħwa, Efesin kapitlu 7, 5 vers 7-12. Tgħidlek aħna li aħna mimlija bl-Ispirtu Santu. Tgħidlek aħdmu għall-unità bejnietkom. Aħdmu biex intom tinkoraġġu lil xulxin. Tibnu lil xulxin. Dak li għallimna l-Ispirtu Santu. Biex jiena tiġi tgħidli xejn fuq dak il-pastor, taf li jiena taf kemm jibatu li videos kontra dawk u kontra dawk. Marit nara l-ebda wieħed minnhom, ma jimportanix. Inħobb ngħidha di bl-Ingliż. Ħanejdikom bl-Ingliż u bad bil-Malti. I don't want my ears to become your trash can.
ma rridx widnejja isiru z-żibel tiegħek. Iż-żibel mur armih barra, mhux titfgħu ġo fija. Darba kien hemm wieħed kien jiġi hawn, u mbagħad mar x'imkien ieħor, mbagħad mar x'imkien ieħor, mbagħad issa ma mar imkien. U baqa' fit-triq tat-telfin. U qalli ġint għamija kien telaq minn hawn mar x'imkien u mid-dera mar x'imkien fejn ġie f'Valenat li mhux kien l-ewwel darba. U qalli għax dak il-pastor u jagħmel qed sena ftit. Qedlu inti tafu l dal-pastor qalli le. Qedlu tlab talih qalli le. Qedlu inti mħassar. Inti mħassar. Mela inti, kemm minnkom taf daw il-gazzetti? Għaw xaħad minnkom jaf daw il-gazzetti? Għaw xaħad minnkom jaf daw il-TVM, il-Super One u Net, u l-gazzetti The Times, u Malta Today, u Malta Tomorrow, u Malta whatever? Għaw minnkom taf dawhom daw gazzetti? Għaxin, ma nafda lebda wieħed minnhom u tifforwardjax ħmieġ li jaqilgħu kontra nies tal-anke kikunu kattolċi ta' by the way. Taf li ma nuħux peċir meta narahom jattakkaw pereżempju l-Knisja Kattolika. Issa, jekk ikun hemm xi dottrina ta' barra minn hawn, indirizzaw id-dottrina, mhux nattakkaw il-persuna. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Mela aħwa ejja naħdmu biex inżommu dak li Alla teġa' tagħna. Il-lupu jifresh u jifrat in-naċ. U xi kultant il-lupu jiġi b'xi tbissima u anke b'xi tannieqa. Għalhekk il-Bibja tgħidlek libsin ta' naċ. All right? Halleluja. Odu l-bot minn dawk li iferxu l-gideb, iferxu l-gossip, iferxu l-lajja kontra ħutom. Halleluja. Ejja nqumu bil-wifqa. Grazzi Ġesu. L-imparti mill-ġisem ta' Kristu Alla poġġik. Issa tgħid li pastor allura jiena allora bil-fors kulħadd irid tkun taħt River of Love? Assolutament li le, mhux ovvja li le. Mhux kulħadd irid tkun taħt River of Love. Mhux kulħadd irid tkun taħt xi pastor dak il-pastor partikolari. Imma nemmen li kulħadd għandu jkun taħt pastor iva dak nemmen 100%. U nemmen li dak il-pastor għandu jkun imtella, midluk u mibawt, mhux appunta lilu nnifsu. Dik iva nemmena dawk affarijiet. Issa xorta nħobbu ta' u xorta nħobbhom. Imma jien mux ħatara nijem, li mux ħatara nijem, zgur. Right? Ma jfissirx ma nħobbokx, ma mux ħatara nijem. Right? Għaxina nemmen fċertu, nemmen fl-unità f'ordni divina. Mux unità u ħaġa waħda f'ribellioni u kulħadd jagħmel li jrid. Dik it-tip ta' unità fil-Bibja ma teżistix. Teżisti ma mill-lat negattiv. All right? Halleluja. Ejja nitolbu aħwa. Itolbu għal xixi. Itolbu għal xixi. Itolbu għal huk hawnhekk stess. Jekk xi ħadd jiġi jgħidlek għax isma' rak il-video wara dal-video kontra dal-passer jew kontra dal-ministeru. Għidu no thank you. Dak il-persuna mhux jgħinek, Dak il-persuna taħassrek qed jivvalenak, Ejn itolbu. Ejn itolbu għal ġisem ta' Kristu. Ejn itolbu għal xixin. Missi Qadis. Għameli dan il-messaġġ. Jidħol fi qlub ta' nies li jħobbuk u jixtuq jaraw dak li wasew. Għallimna mulej. Meta nitkellmu biex nibnu lill-aħwa, nibnu anka ħafna pastors oħrajn nibnuhom li għandhom bżonn is-support li forsi ħafna minnhom iħossuhom weħidhom abbandonati. Ma jkollna xejn naqsmu mulej mal-valenu li hemm min irid iferrex kontra l-poplu tiegħek. Ġesu, grazzi li inti tiġa għamiltna ħaġa waħda fik.
fl-imħabba, fil-verità tiegħek. Mulej, fejn aħna, fejn jien, kontribuxxejt biex inkisser dak li inti diġà għamilt ħaġa waħda. Nitolbok maħfra mulej. U aħfer il-dik l-oħt, il-dak il-brother, il-dak il-grupp li jittakkaw bla doċ, qed jaħdmu, qed minn għalihom li forsi qed jaħdmu għall-unità ma qed ikunu aktar parti mill-problema mill-soluzzjoni. Murjom bl-imħabba tiegħek, bil-ħnina tiegħek, bil-grazzja tiegħek. Dawn inti tista' tallimhom mill-poplu tiegħek bil-ispirtu tiegħek biss mulej. Mhux bil-bniede. Imma mulej għamel li dan il-messaġġ li jasal fil-qlub umli. Mhux faċli dejjem timxi bl-imħabba. U mhux faċli li dejjem timxi ma' ċertu aħwa, mhux faċli. Inkluż fil-familja tagħna stess. Ma mulej għax inħobbuk u għax int ħabbejtna. Iridu noġbuk. Mulej qaddis. Jekk aħna irċivejna valenu f'qalbna kontra pastor, ministeru, oħt, brother ieħor, naqilgħu minn qalbi mulej. U nfittex li nagħmel l-affarijiet sew. Fissem Ġesu Kristu. Jekk inti tgħid li pastorina tlaqt minn knisja ħażin, tlaqt minn komunità fej il-mulej poġġieni, kien hemm ta' nies li telqu u anke li qegħdin River of Love, imma ħanidilkom xi ħaġa u din ħandoq it-trombi permettuli. Kull min ġiew minn knisja oħra, anke minn komunitajiet li ma naqbilx magħhom, jistgħu jitolgħu huma stess u jiġdu u jgħidulek hekk. Mur kellem dak il-lider. Mur tkellem ma' dak il-pastor. U rranġa l-affarijiet. U jekk taħseb onestament li xorta trid titlaq, għalmenu itlaq irranġajt l-affarijiet sew. Malta żgħira, xi darba ħatiltaqgħu. X'ħadd mur tanqu u tgħidlu I love you brother wara tajtu daqqa ta' stallet. U tittaraħ il-ġenna, ħawfu li taraħ il-ġenna, mux għaxu ma jkunx hemm ma xablint ma tkunx hemm. Mela l-unità u l-oneness u l-ħaġa waħda li Alla għamilna bil-grazzja tiegħu naħdmu għaliha biex ma titkissirx. U jekk ikun hawn min forsi b'nuqqas tarfien b'insensitività, mhux għax ikunu ħodor ta' ma jkollhom nuqqas tarfien. Ħobbhom, imma l-verità jgħidilhom, jgħidulhom, intom ma kontux waħda, mhux diġà kontu waħda, mhux diġà kontu ħaġa waħda. Mhux diġà aħna konna ħaġa waħda. Ningrazzja l-Alla ta' pastors li hawn f'Malta, mhux kollha nafhom, mhux kollha għandi relazzjoni close magħhom, imma hemm minnhom li għandi relazzjoni tajba magħhom u nitkellmu u nista' ngħidilkom li l-istess ħaġa li qed ngħidilkom illum jien ħafna minnhom jista' jgħidulkom huma. Però nemmen li l-unità tkun unità biblika f'ordni divina u fejn hemm knies bħal di stabbilita minn Alla f'ordni divina nippreservaw din l-unità. Amen. Għaw xi ħadd illum jgħid li passer nixxi nagħti ħajti l-Ġesu. Mingħajr Ġesu aħwa tista' tmur kull knisja lew fid-dinja. Xorta ma salva. Jid kollok Kristu fil-ħajja tiegħek. Jid kollok l-ewwel ħaġa waħda mal-mulej. Għaw xi ħadd li inti tgħid li passer min iżgur ta' minix ħaġa waħda miegħu. Irrid inkun ħaġa waħda ma' Kristu l-ewwel għax irid insalva. Għaw xi ħadd jgħid li dejjek li passer illum nixtieq nagħti ħajt il-Kristu għaw xi ħadd lejla li dejk. Għaw xi ħadd jixtieq isalva l-ewwel darba. Għaw xi ħadd tixtieq illum tgħid li passer nixtieq nkun żgur li insalvat għaw xi ħadd li dejk. Grazzi mulej għad nara dawk li idejhom wara. Dawk kollha li tqollejtu idejkom, jew intom fuq dawk il-kamera su Facebook, skużani li dom daqsxejn aktar mis-soltu llum. Edi talba warajja minn qalbek, illum issa qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu.
Mulej, aħfil id-nubieti, għamilni ħaġa waħda miegħek, permezz tal-Ispiritu Santu, permezz tas-salib tiegħek Ġesu. Aħfil id-nubieti, indur mid-nubieti mulej, u minn qalbi ngħidlek inti l-mulej tiegħi u s-Salvatur tiegħi, nemmen li inti mittalija fuq salib u permezz ma' t-tielet jum inti qomt mill-inwiet. Ejja f'qalbi, poġġi fuq tron ta' ħajti u salvani. Millum il-qoddim irid nimxi miegħek bil-grazzja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Jekk inti għeddik it-talba l-ewwel darba, llum salvat, maħfur minn nubietek għandek il-ħajja dejjem, u llum inti tal-mulej, kompri millum il-qoddim ibda qalbibja. Kellem mal-mulej fit-talb. U t-telet ħaġa hija u naqgħod magħna, jekk m'għandekx familja fejn inti tista' tingħaqad fi Kristu, fejn ħadd ikber u Alla ħajuża lilek ukoll. Ejja naqgħod magħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt u nhar ta' ħadd. Pija, God bless you. Ġesu iħobbok. Amen. Ciao ciao. God bless you.